Il-Fondazzjoni Rajs organizzat konferenza li ġabet flimkien esperti, professjonisti u dawk involuti fis-settur tal-ġustizzja minn Malta u barra minn Malta. Matul il-konferenza ġew diskussi approċċi ġodda fis-sistema tal-ġustizzja, b'enfasi fuq id-detenzjoni, ir-riabilitazzjoni, ir-ritorn lejn is-soċjetà u ġustizzja li tiffoka fuq it-tiswija tal-ħsara. L-avveniment qed isir b'kollaborazzjoni mal-Moviment Ewropew Rescaled li promuovi modelli iżaru bbażati fil-komunità bħala alternattiva aktar umana għal ħabsijiet. Ir-riċerka dwar programmi ta' riabilitazzjoni komunitarja turi wkoll riżultati pożittivi. Studju sab li minn 87 parteċipant 63 temmew programm ta' riabilitazzjoni b'suċċess u ħafna minnhom baqgħu jgħixu ħajja stabbli wara l-programm. Kellimna aktar dwar dan Ċali Mifsud li hu chairperson ta' din il-fondazzjoni. U importantissimu, bnidem li jkun għamel żmien ġew il-ħabs, irid jerġa' jibda jgħix fis-soċjetà u allura jrid jerġa' jkun preparat biex jiġu inkluż u jibda jgħix ħajja normali bħal ħaddieħor. L-importanti li s-soċjetà tihom iċ-ċans. Jiġi integrat billi l-ewwel jiġi mħejji minn kull aspett, mbagħad jidħol fid-dinja tax-xogħol, jibda d-dinja tax-xogħol gradwali u jispiċċa joħroġ b'xogħol full-time biex eventwalment mbagħad ikompli ħajtu. Il-konferenza għandha lan li tqajjem diskussjoni dwar kif is-sistema tal-ġustizzja tista' tibbilanċja r-responsabilità, is-sigurtà tal-pubbliku u l-għajnuna lill-persuni biex jerġgħu jibdew ħajja ġdida.